Għall-eks President tal-Kunsill Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista l-elezzjoni ta' malajru l-ħatra ta' viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament fil-Partit Nazzjonalista ma kienx waħda ta' konvenjenza. Dan minkejja li għal din il-ħatra kien hemm nomina waħda ta' Mario De Marco li aktar qabel kien tax jifhem li kien les jaċċetta li jitfa' nomina għal viċi kap sakemm ma jkunx ikkontestat. Fl-istess nifs Viktor Xerri ammetti li r-rwol tal-viċi kap għall-affarijiet tal-Parlament għadha mhix definita u trid tkun stabbilita wara li l-kariga tintela minn Mario De Marco wara l-votazzjoni li se ssir nhar il-ġimgħa li ġejja. Iżid jgħid li d-dimensjoni tar-rwol u l-funzjoni tal-kariga tingħata mill-persuna li tinħatar. Viktor Xerri qal dan meta kien qed jintervjeni s-sibt filgħaxija waqt il-programm Dis-Sett. Definiti r-roli li ħajkollhom il-deputati bexxejja. Qatt iridu jiġu definiti, jiddependi mbagħad anki dak li jkun il-persuna li jkun jokkupa x'dimensjoni sejtija. Għal-mistoqsijiet tal-preżentatur Reno Buġejja u b'reazzjoni għall-interventi li għamel waqt il-programm il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef, Viktor Xerri ma weġibx dwar il-ħidma distinta li se jkunu qed iwettqu żewġ viċi kapijiet. Minflok waftaħar li issa tmexxija tal-Partit Nazzjonalista se tkun iffurmata fuq trionvarat magħmul minn Simon Busuttil, Mario De Marco u Beppe Fenekadami. Jiena ngħid fl-aħħar mill-aħħar ħajkollok trionverat, ġifieri għandek Busuttil, Fenekadami, De Marco. Fl-interventi tiegħu Viktor Xerri ma jagħmel l-ebda referenza għal kandidat Claudette Buttigieg li qed tikkontesta kontra Fenekadami. Isemmija biss wara li ġibidlu l-attenzjoni l-preżentatur tal-programm. Flimkien. Ġa ddeċidejt li rebaħ Fenekadami? Jew inkella Claudette Buttigieg. Viktor Xerri qal li ma jara xejn ħażin li qed issir elezzjoni għal viċi kapijiet qabel iż-żmien minkejja li għad irid joħroġ ir-rapport tat-telfa elettorali u minkejja li għad trid tibda tiffunzjona kummissjoni biex tbiddel l-istatut u l-istrutturi tal-partit.